Malta ċelebrat Jum id-Dwana illi marka wkoll il-45 sena minn meta twaffqet l-ewwel Unjoni ta' Dwana bejn il-Membri Stati tal-Unjoni Ewropea. F'diskors waqt iċ-ċeremonja ta' Jum id-Dwana, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna enfasizza l-funzjoni importanti imwettqa mid-Dipartiment ta' Dwana. Qal li d-Dipartiment ta' Dwana huwa responsabbli għal ħarsien kontra id-dħul ta' prodotti u oġġetti illegali li rappreżentaw periklu mhux biss għal kummerċ lokali u Ewropew ġenwin iżda wkoll għas-saħħa tal-pubbliku u tal-konsumaturi. Id-Dipartiment ta' Dwana għandu wkoll rwol ċentrali xieraq fil-ġenerazzjonijiet ta' dħul tal-pajjiż. Servizzi pubbliċi vari jiddependu fuq dan id-dħul li jinkludu l-edukazzjoni, is-saħħa u l-infrastruttura, kif ukoll is-servizzi kollha li l-Gvern huwa kapaċi joffri liċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Dan il-wol fisser il-Ministru tal-Finanzi jeħtieġ viġilanza u dixxiplina mid-Dipartiment ta' Dwana. Jeħtieġ ukoll infurzar effettiv biex ikun żgurat li d-dħul kollu dovut jinġabar fil-waqt li tiżgura wkoll li dawk il-mekkaniżmi maħsuba biex jiffaċilitaw il-kummerċ ma jiġux abbużati. Il-Ministru Cicluna fisser li meta Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea fl-2003, id-Dipartiment ta' Dwana kellu jirristruttura ruħu u jeħtieġ li jkompli jagħmel hekk illum billi juża l-aħjar teknoloġija u proċessi ta' valutazzjoni tar-riskju u kollaborazzjoni eqreb ma' awtoritajiet ta' pajjiżi oħrajn.